jistaqsi kull nhar ta' ġimgħa fid-9:20 ta' filgħaxija fuq One. Ġie ffirmat ftehim kollettiv ġdid li jara li jiġu msaħħa il-kundizzjonijiet tax-xogħol u l-pakkett finanzjarju tal-ħaddiema tal-amministrazzjoni, tekniċi u industrijali tal-Università ta' Malta. Il-ftehim li minnu se jkunu qed igawdu 940 impjegat jintroduċi miżuri li flimkien jaraw mhux biss żidiet li jirriflettu l-realtajiet tal-lum il-ġurnata imma anki jsaħħaħ l-opportunitajiet għal progress fil-karriera ta' dawn il-ħaddiema. Il-ftehim li jkopri l-perjodu sa tmiem l-2027 kien iffirmat mill-President tal-Kunsill tal-Università il-Perit Carmenu Vella, mill-Professur Alfred J. Vella, Rettur tal-Università, u Josef Vella, Isabel Farrugia, Noel Karwana u Natali Kawki għan-nom tal-Union ħaddiema Maqudin. Waqt li preseda dan il-kuntratt, il-Ministru għall-Edukazzjoni, l-Isports, iż-Żgħażagħ, ir-Riċerka u l-Innovazzjoni, Clifton Grima, spjega li f-firmar ta' dan il-ftehim kollettiv juri l-impell li għandu l-Gvern li jinvesti fl-aqwa riżorsi li għandu pajjiżna, dak tar-riżors uman. Il-Professur Alfred J. Vella, Rettur tal-Università, saħaq li mingħajr appoġġ amministrattiv, istituzzjoni bħall-Università ma tistax tiffunzjona sew. Sodisfatti li wasanna sa dal-punt dal-għodu fejn iffirmajna il-Collective Agreement tal-istaff amministrattiv tal-Università. Importanti illi fl-Università kulħadd, kull impjegat, l-akademiċi imma anki l-amministrazzjoni u l-istaff tekniku ikunu qegħdin jaħdmu f'ambjent akkoljenti u li jagħtihom sodisfazzjon minn kull aspett kollu ta' xogħol.